Partit Nazzjonalista aħna impenjati biex fil-modell ekonomiku li rridu nitrasformaw il-pajjiżna leħ, mhux biss ikun hawn aktar xogħlijiet kif aħna tkellimna dak li rigwarda l-pilastri ekonomiċi li bnejna fi gvernijiet nazzjonalista, imma wkoll pilastri ekonomiċi bħal dawn preżenti u oħrajn fejn l-innovazzjoni, t-teknoloġija u l-avvanz fost oħrajn l-AI imma wkoll mezzi oħrajn jistgħu jiġu inkorporati biex inkomplu mhux biss intejbu il-prodott Malti, intejbu l-workforce, ma wkoll intejbu l-opportunitajiet tal-ħaddiema preżenti u futuri. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel fl-impjant tal-kumpanija Delta. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jagħmel enfasi dwar l-importanza li pajjiżna jibqa' jattira investiment teknoloġiku għaliex l-innovazzjoni tibqa' settur ewlieni fl-ekonomija ta' pajjiżna filwaqt li tippermetti aktar jobs ta' kwalità. Bla dubju l-innovazzjoni jibqa' l-ixprun ewlieni biex anke nkomplu kabru l-ekonomija tagħna. Dan huwa post fejn ħadd pjaċir nara dak li aħna nixtiequ anke nkomplu nimbuttaw l-qudiem fost oħrajn. Fejn qegħdin jiġu imżewġa mhux biss snajja l-ħiliet anke tal-ħidma tal-id imma wkoll l-innovazzjoni t-teknoloġija. F'dak li aħna rridu anke nħarsu lejn ix-xogħol ta' valur miżjud li allura jippermetti mhux biss pagi tajbin imma wkoll jippermetti ħidma work ethic u ħaddiema li jkomplu anke jiżviluppaw. Bernard Grech spjega ma' Net News kif fi żjara tiegħu iltaqa' ma' ħaddiema li raw avvanz fil-karigi rispettivi li għandhom f'din il-kumpanija. U għalhekk insista illi gvern ġdid nazzjonalista determinati li jkompli jara ħaddiema jikbru fil-professjonijiet tagħhom. Ħadd pjaċir nara fost oħrajn iltqajt ma' sinjur illi kien sa ftit żmien ilu qed fuq il-flor jagħmel ċertu xogħol u issa qegħdin resquh lejn xogħol ta' inġinerija, allura anke hemmhekk l-avvanz fil-ħiliet il-possibilità li jkomplu anke jimxu il-qudiem. Bernard Grech tenna illi Gvern Nazzjonalista huwa impenjat sabiex fil-mudell ekonomiku illi l-Partit Nazzjonalista jrid jiżviluppa għal pajjiżna jeħtieġ aktar xogħlijiet u pilastri ekonomiċi ġodda, jobs illi joffru pagi aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar għal ħaddiema u l-familji tagħhom. Il-kumpanija Delta tissupplixxi sistemi ta' dawl għal skop industrijali u l-unika fabbrika illi għandha tinsab f'pajjiżna. Delta tħaddem mal-140 ħaddiem fuq bażi full-time b'90% ta' dawn il-ħaddiema ikunu Maltin. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Ryan Kallus.